mux minnhom, jiena nagħmel minn dan it-tempju ħerba bħal silo u li din il-belt nagħmel minna wirja ta' saħta għal ġnus kollha tad-dinja. Il-qassisin, il-profeti u l-poplu kollu semgħu lil Ġeremija jgħid dan il-kliem fit-tempju tal-mulej. Malli Ġeremija temm jgħid kull mal-mulej kien ordnalu jgħid lill-poplu kollu, il-qassisin u l-profeti u l-poplu kollu qabduh u bdew jgħidu ħaqqu l-mewt. L-għala ħabbart fisem il-mulej u għat li bħal silo għat jiġrilu dan it-tempju u li din il-belt għat issir ħerba bla nies. U l-poplu kollu inġabar madwar Ġeremija fit-tempju tal-mulej. Il-kelma tal-mulej. Roddu ħajr lill-Alla. O Alla, weġibni fil-kobor ta' tjubitek. O Alla, weġibni fil-kobor ta' tjubitek. Dawk li għalxejn joboduni huma iżjed mix-xar ta' rasi. Dawk li bil-gideb kull jixluni huma b'saħħithom aktar minn għadmi. Ġaluni ir-rott dak li ma sraċ. O Alla, weġibni fil-kobor ta' tjubitek. Għax minħabba fik qiegħed nilqat maqdir u l-missħija tiksili wiċċi. Sirt barrani għal-ħuti u li tommi ma jarfunix. Għax il-ħeġġa għal darek fnietni, it-tajjir ta' min jajjar lilek waqa' fuqi. O Alla, weġibni fil-kobor ta' tjubitek. Imma jien lilek nitlob mulej. Meta joġbok, o Alla, weġibni fil-kobor ta' tjubitek u skont il-weda ta' salvazzjoni tiegħek. O Alla, weġibni fil-kobor ta' tjubitek. Inqumu għall-Evanġelju. Alleluja, alleluja, alleluja. Il-kelma tal-mulej tibqa' għal dejjem. Din il-kelma tal-Evanġelju li kien imxandar lilkom. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Vanġelu skont San Mattew. F'dak iż-żmien mar lejn pajjiżu, beda jgħallem lin-nies fis-sinagoga tagħhom u huma baqgħu mistaġbin biex hekk li bdew jgħidu. Minn ġieb dan il-erf kollu u din il-qawwa tal-għaġeb. Dan mhuwiex bin il-Mastrudaxxa, ommu mhijiex dik li jisimha Marija, uħutu Ġakbu, Ġuseppi u Xmun u Ġuda, uħutu bniet mhumiex kollha magħna. Minn ġieħ dan kollu u tfixklu minħabba fih. Imma Ġesu għalilhom, ebda profeta ma hu bla ġieħ jekk mhux pajjiżu u daru stess. U hemmhekk m'għamilx ħafna mirakoli minħabba n-nuqqas tal-fidi tagħhom. Il-kelma tal-mulej. Min minna quddiem il-problemi ma jħossux qalbu maqtuwa? Problemi mhux dejjem nirbħuhom jew narfuhom, imma jekk għandna ftit terf tas-sapjenza divina, jiġifieri il-kelma talla, il-problemi nistgħu narawhom mod ħafna differenti. Ġesu wkoll kellu l-problemi tiegħu, speċjalment dawk ta' madwaru illi ma kinux jifhmuh għax bil-predikazzjoni tiegħu u bil-miraklu li kien jagħmel
kien ipoġġi ħafna nies fi kriżi. L-ewwel nett għaliex kien jikkundanna ħafna drabi l-amministrazzjoni tat-Tempju, jiġifieri lil Farizej, lil gbarat tal-poplu, lil kittiba u li dawk li kienu jippretendu li jafu kollox. Imma Ġesu anke ta' niesu ta' madwaru, tant illi fil-Vanġelu ta' San Mark kapitlu 3 hemm frejs li tgħidlek li ta' daru ħasbu li tilef rasu għal Ġesu. Issa ta' daru min huma. Fil-Vanġelu tal-lum isemmi lill-ommu u mbagħad jgħidilna Ħutu, Ġakob, Ġuzeppi, Xmunu u l-bqija u n-nisa. Dak mhumiex aħwa fiżikament ta' Ġesu. Imma bil-lingwa Aramajka l-aħwa kien jiġbor fihom il-familjari, il-parenti ta' madwanu, jiġifieri dawk ta' ġewwa tal-familja, mhux tal-familja propja, imma anke iktar kbira, jiġifieri il-kuġini u sekondi kuġini kienu jsejħulhom Ħutu. Iva anke dawn fixklu minħabba Ġesu, għal Ġesu bida jgħallem b'ċerta awtorità u b'ċerta mħabba li kien juri li Alla l-Missier għandu lejn kulħadd. U dan ġab fi kriżi lil ħafna. U għaliex ġabhom fil-kriżi? Għaliex barra t-talim li kien jagħmel sinjali, mirakoli, illi ma kienux jifhmuhom. U hawnhekk l-ewwel talima li nieħdu minn dan il-Vanġelu illi ma nitfixklux. Pereżempju, jien naf nisimgħu diskors qawwi mingħand il-Papa jew l-Isqof jew xi saċerdot u aħna ma nagħtux każ tiegħu għax ngħidu dak jaħsebha hekk u dak hekk. Dik hija tentazzjoni kbira illi ma narfux it-tagħlim ta' Kristu. Għaliex is-sinjali li Ġesu jagħtina fil-ħajja tagħna nifhmuhom biss jekk għandna ftit fidi. Għalhekk Ġesu baqa' mistaġeb illi dawk ta' madwaru, dawk ta' pajjiżu ma kinux jemmnu fih, għaliex is-sinjali mingħajr fidi mhuma xejn. U x'sinjali jagħtina l-mulej? Is-sinjali ta' kuljum. Jekk aħna nkunu mdawlin mill-erf tal-kelma t'Alla, jiġifieri mill-Vanġelu, jiġifieri mill-Iskrittura, narfu li dak is-sinjal li tagħna anke marda, anke suċċess, anke xi ħadd jgħidek kelma tajba, anke xi ħadd forsi jikkondannak, dak huma sinjali. Kif ninterpretawhom? Skont il-fidi li għandna fina, skont kemm aħna obbedjenti għall kelma ta' Alla. Għaliex il-mulej ikellemna u jkellemna dejjem għal ġid tagħna. Ġesu bis-sinjali qatt ma jrid jikkondannana, jiġġudikana, imma jrid jgħinna biex aħna narfu x'inhi r-rieda ta' Alla fuqna. Dawn huma s-sinjali għax fl-aħħar mill-aħħar il-ħajja nisranija x'inhi? Li l-ħajja umana tagħna, il-ħajja familjari, il-ħajja reliġjuża, tkun imdawla bit-tagħlim tal-Vanġelu. U hemmhekk insibu s-sens tal-ħajja tagħna. Għalhekk ejjew biex ma nkunux nies ta' ras qibsa quddiem il-kelma ta' Alla. U ma nħallux il-Ġesu jgħid minħabba n-nuqqas ta' fidi tagħhom m'għamel ebda sinjal ieħor. U staġeb bin-nuqqas tal-fidi tagħhom. Nisperaw li ma jistaġibx ukoll bin-nuqqas ta' fidi tagħna. Ejjew matul din il-qudiesa nitolbu l-mulej iħallina imexxina ħalli narfu x'inhi r-rieda ta' Alla.
Ħuti, nitolbu qalb waħda u ruħ waħda, it-talb tagħna tingħaqad mat-talb tal-Mulej Ġesu li bħala medjatur waħdini ma jieqaf qatt jidħol għalina quddiem il-Missier. Nitolbu sabiex il-Ministri tal-Knisja meddija bit-talb u l-meditazzjoni tal-kelma tal-Alla jmexxu l-poplu għafdat lilhom lejn il-verità sħiħa tal-Vanġelu. Nitolbu sabiex it-tfal u żgħażagħ isibu fil-familja u fl-iskola u fil-Knisja ambjent tajjeb għal formazzjoni ċivili u reliġjuża. Nitolbu sabiex dawk li jiddefendu u jaqdu l-foqra u l-emigranti ma jibżgħux minn nuqqas ta' suċċess u jafdaw ruħhom fil-qawwa tal-Vanġelu. Nitolbu sabiex dan iż-żmien ta' mistrieħ u l-vaganzi fis-sajf jenna biex nirkupraw l-enerġija spiritwali tagħna u kull ma jżommna maqudin fl-imħabba mal-oħrajn. Nitolbu sabiex il-morda u dawk minn friġlin bi problemi kbar ma jitilfux il-fiduċja tagħhom fil-preżenza ta' Alla. Nitolbu. Permettuli talba bit-Taljan. Fratelli e sorelle, preghiamo perché i segni che il Signore ci dà lo possiamo capire qual è la volontà di Dio sulla nostra storia, perché fedeli alla sua parola compiamo il suo volere. Preghiamo. Nitolbu. Fis-silenzju nippreżentaw ukoll it-talb personali tagħna. Kull baħna mulej u għamel li dak li ma nistgħux niksbu bil-ħila tagħna naqeluh minn għandek għal merti ta' ibnek Ġesu li jgħix u jsaltan għal dejjem ta' dejjem. Imbirek int mulej Alla tal-ħolqien kollu, għax fit jubita jtajdna dan il-ħobs li għedin nofrulek, frott tal-art u xogħol bniedem li minn nisralina il-ħobs tal-ħajja. Bil-misteru ta' dal-ilma u l-imbit jieħdu sehem fin-natura divina ta' Kristu kif hu jissieħeb magħna fin-natura tagħna il-bnedmin. Imbirek int mulej Alla tal-ħolqien kollu, għax fit jubita jtajdna dan il-mbit li għedin nofrulek, frott ta' dilja u xogħol bniedem li minnu jisralina ix-xorb tar-ruħ. Itolbu ħuti biex is-sakrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Il-qamu lej l-offerti li qegħdin nagħmlulek dolodu mill-ġid li inti tajdna fit miftuħa u bil-qawwa tal-grazzja tiegħek għamel li dawn il-misteri tas-sema igħazzuna fil-ħajja ta' issa u jwasluna fil-għena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom, nerfgħu qlubna l-fuq, niżukkal il-mulej Alla tagħna. Sewwa u xira ta' sew Missier Qaddis, Alla ta' dejjem tista' kollox, tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dolodu u f'kull sitwazzjoni tal-ħajja irrodurek ħajr bi Kristu Sidna. Faqda ta' mħabba niftakru fil-mewt tiegħu, fidi ħajja nistqarru l-qawmen tiegħu u b'tama sħiħa nistennew jerġa' jiġi fil-glorja. Għalhekk mal-qaddisin u l-aġli kollha infaħru u ntennulek bla għeda. Qaddis, Qaddis, Qaddis. Mulej Alla tal-Eżerċiti.
السماوات والأرض. وصلنا في العلي تسماوات نبيلك من جاي في اسم الملاك. وصلنا قديس تسوينت مولاي انت لعين تقول دوسيا قدس عليك نطلبوك دال-offerti بالبركة tal-Ispiritu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien ser jingħata biex minn rajħ jibati ħal-ħobs ratt il-ħaj qasam tal-disċipli tiegħu u qal ħudu u kulu il-kol minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara l-ikla ħal-kalċi reġerat il-ħaj tal-disċipli tiegħu u qal ħudu u xorbu minnu l-kol għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt ġdid li jibqa' dejjem id-dem li jxerret għalikom u għal-bnedmin kollha għal-maghfra tad-nubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi inħabru il-mettijek mulej xandi bil-fer għaw mettijek sama tiġi fil-għu. Għalek aħna b'namlu dan tifkira tal-mewt u l-għawmin ta' Sidna Ġesu Kristu nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U rrodurek ħajr għax oġbok til-għana għawnu dimek biex naduk. Mitċa kontani tolbu l-Ispiritu Santu jgħadna f'ġisewijiet li jinna nieħdu sehem il-ġisew id-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fi knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaf li mħabba fl-imkien mal-Papa Franċesku, mal-Isqof tagħna Anton, mal-Ministri u l-poplu li jien ksibt għalik. Ftakar fil-għadeja tiegħek Giuseppe, Giolina, Edmond u Pauline Buġeja li joġbok issejħilhom għal għandek minn din-dinja. Ftakar fħutna dak li laqdu bit-tama tal-għawmien, daħħal il-mejtin kollha qudiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħen għalina l-koll nitolbuk, għati lina wkoll il-wir tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġi Mqadsa u mal-Labarija, San Giuseppe, l-Apostli, San Ġorġ Preka u l-Qaddisin kollha li jiexu fil-biberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk insebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispiritu Santu kull ġew glorja għal dejjem ta' dejjem. Jekk verament aħna nemnu li Alla huwa missierna, allura naċċettaw is-sinjali kollha, sinjali ta' mħabba, speċjalment dik li niskopru iż-sbuħija tal-ħbiberija u tal-aħwa kemm fil-familja u fis-soċjetà. Hemmhekk inwettqu r-rida tiegħu u nkunu fit-triq tas-salvazzjoni. Għalhekk nitolbu stess lil mulej u ngħidulu missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi sarnatek, ikun it-tritin kif is-sema jidofrak. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna d-dubitna, bħalma naħfru l-minu ħati għalina, la daħannex fi tiġġejb iż-daħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fi tieba tiegħek il-paċi fi żmienna, biex inkunu ħilsa dejjem midnu u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġġa tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek, inħallilkom islem nagħtikom islem tiegħi. La tħares lejn nubitna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slem u laqda li jint trid fija, int li tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi ta' Ġesu tkun dejjem magħkom. Għatu sinjal ta' paċi li xulxin. Il-ġisem u d-dem ta' Kristu
f'dan il-kalċi li ser nitqarbu bihom ikun jiswilna għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf Talla. Danu Ġesu, danu l-ħaruf Talla li jneħħi d-dubet ta' dinja. Ħajni naħna l-mistidna għall-ikla tal-ħaruf. Il-ġisem ta' Kristu jħarisna l-ħajja ta' dejjem.
nitolbu. Tarbinna mulej bis-sagrament tas-sema f'din l-Ewkaristija li hu t-tifkira ta' dejjem tal-passjoni ta' ibnek. Għamel li dan id-don li hu tawulna bimħabba bla jes ikun jiswa salvazzjoni tagħna bi Kristu Sidna. Edin fit-tielet jum tal-kwindiċina ta' Marija ejjew nitolbuha biex aħna nkunu dejjem imdawlin mill-imħabba tagħna permezz tal-kelma tagħna. Kif kienet il-qaddejja tal-mulej, aħna wkoll nkunu qaddej tal-mulej billi nisimgħu b'sinċerità il-kelma tagħna. U ngħidu l-ġokolatorja. O Marija wis grazzjusa, inti l-om li żjed glorjusa, inti bint, inti l-arusa tal-qaddisa Trinità. Mela lilek o Marija, aħna nagħtu kull foħrija sabex miegħek imħennija ingawduk fl-eternità. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imkien fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħi Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imkien fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħi Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imkien fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħi Ġesu. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Sant. Morru għejxu il-paċi ta' Kristu. Il-ġurnata tajba li kulħadd.